Jiena nifmu illi il-Simon Busutti l-inkwiet per eżempju li għandu b'Keach Cambry, għaliex Keach Cambry kien il-persuna ridu nsemmuħu kollha għax huwa persuna li mhux protagonista politiku, huwa persuna li l-protagonizmu ma tantx iħobbu forsi, però huwa persuna li biddel il-partit fl-2009 mill-2009 l-għaw ġabu partit modern, partit effiċenti, partit li kulħadd it-telespettaturi se jifmuni. Dan inħossuna gburi veru li aħna laburisti li aħna mal-Labor, darbatta fil-Parlament, x'bedna x'intom tal-Labor. Aħna gburin li aħna tal-Labor, iva. Għaliex ġabuna partit aħjar mill-Partit Nazzjonalist, iktar organizzat, iktar il-qudiem fejn jidħol policies bħalmhuma l-libertajiet ċivili li m'għandix dubju li Sajdas jaf jitkellem iktar minni dwarhom kien fuq qudiem, però m'għandix dubju li għandu għalfix għal Keach Cambry, għax Keach Cambry kien il-persuna li politikament kisser il-Simon Busutti u għallu isma' ciao ciao bye bye inti m'għandekx post fil-politika Maltija. Però ma jistgħux nibqgħu sejrin din is-sistema li inkjesta wara oħra nibqgħu sejrin għaliex inti fil-politika biex jirrispettaw kien nies, Manuel, biex jirrispettak l-elettorat. Ma tistax tkun negattiv, meri semmit Joseph Positiv. Inti li n-nisti tittijom tama, n-nisti jivvutaw lek, għax għandek policies, illi tolqot lejx intaħħom. Dan jintrabatu l-axħar punt ħanati ċans il-kollegi, ma dak li għet jajt l-lum. L-lum għet jajt, għara xet jajt, taj, l-istħarriċ li għamel, 7 minimu, 10 massimu, illi votaw l-nazzjonalisti fit 2017, jgħidu li Joseph Muscat imexxi aħjar minn Adrian Deligi, vidi daw huma nies żgur nazzjonalisti, għaliex fit 2017 ivvutaw lil Partit Nazzjonalista. Però bejn 7 u 10, ġifieri kważi wieħed minn kulax qed jgħid isma', aħna ma nafdawx il-Adrian Deligi għalli jkun Prim Ministru, però nafdaw il-Joseph Muscat. Hawnhekk nifhem l-inkwiet ta' Simon Busutti illi ma jistax jirbaħla fil-Parlament. La fl-arena politika Maltija se noqogħdu kull ġimgħa kull xahar għax ma neħdux dak li rridu dik l-arroganza intellettwali li semma Cyrus, għax ma neħdux dak li rridu minn hemm tara dik ir-rule of law li għax ma tgħaddix tiegħek, jgħaddi xahar u terġa' tagħmel l-istess ħaġa. B'arroganza jibqa' sejjer b'inkjesta wara oħra.